Aktar ma jgħaddi żmien qed isir dejjem aktar importanti li reputazzjoni ta' pajjiżna titjieb, partikolarment bis-sem ta' persuni li jaħdmu barra minn xtutna bħala parti mill-Ministeru tal-Affarijiet Barranin u Ewropej. Dan qalu l-kellim tal-Partit Nazzjonalista l-Affarijiet Barranin Carmi Fsud-Bonnici matul konferenza tal-aħbarijiet dwar l-allokazzjoni finanzjarja fil-budget għas-sena d-dieħla għal dan is-settur. U qal li pajjiżna għandu jkun preżenti f'pajjiżi oħrajn fosthom fi Brażilja, fl-Amerika ta' Isfel u fl-Etjopja, kif ukoll Kummissjoni Għolja fil-Kanada. Fuq kollox, il-Partit Nazzjonalista jħoss li aktar ambaxxaturi għandhom jintażlu minn fost il-korp diplomatiku biex dawk li jirrappreżentaw lil pajjiżna ikollhom l-abbiltajiet u l-kapaċitajiet meħtieġa. Carmi Fsud-Bonnici irringrazzja lid-diplomatiċi li matul il-pandemija komplew iservu lil pajjiżna minkejja l-isfidi li d-dinja kollha iffaċċjat. Aħna pubblikament nirringrazzjaw lid-diplomatiċi tagħna illi tul il-pandemija baqgħu jiservu kif setgħu, diversi minnhom mid-djar tagħhom, diversi minnhom b'ambaxxati nofshom miftuħa bid-diffikultajiet, bir-restrizzjonijiet ta' diversi pajjiżi partikolari, però nista' nixed jiena partikolari illi sib diversi ambaxxaturi on the ball u preparati biex jgħinu ċittadini Maltin li sabu li nfushom f'sitwazzjonijiet verjament diffiċli. Filwaqt li tenna l-importanza li l-pajjiż isaħħaħ ir-relazzjonijiet mal-Unjoni Afrikana u esprima s-sodisfazzjon tal-Partit Nazzjonalista li llum iż-żewġ naħat tal-isfera politika f'pajjiżna jaqblu dwar l-importanza li pajjiżna ikun parti sħiħa mill-Unjoni Ewropea. Minnaħa tiegħu il-kellim tal-Partit Nazzjonalista l-fondi u l-programmi Ewropej Kevin Kutajjar qal li l-partit jibqa' dak li għandu l-kredenzjali veri Ewropej u għalhekk tenna li pajjiżna għandu bżonn gvern li jkun kapaċi jaraf u juża sew il-fondi li setgħu jkunu possibbli biss grazzi għas sħubija sħiħa fl-Unjoni Ewropea. Hemm bżonn ta' gvern illi jaraf b'determinazzjoni, b'pjan, b'dedikazzjoni, b'konvinzjoni jonfoq dawk il-fondi Ewropej li l-Ewropa tatina. Dawk il-kredenzjali illum il-ġurnata, sal-lum il-ġurnata f'pajjiżna għandu biss il-Partit Nazzjonalista. Kevin Kutajjar fakkar kif kien biss grazzi għal Partit Nazzjonalista li llum pajjiżna għandu l-opportunità li jgawdi minn biljuni ta' euro fondi Ewropej u staqsa kif jista' l-gvern jindirizza l-isfidi kbar tal-pajjiż bil-fondi nazzjonali biss la darba qed jażel li jibqa' vag dwar kif se jonfoq il-flus tal-Unjoni Ewropea. U dan meta minn żmien għal żmien qed nisimgħu li mijiet ta' eluf ta' euro qed jintilfu minħabba l-ineffiċjenza tal-gvern.